l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Tnieda proġett bl-isem ta' Connecting Marine Data to Serve Society li se jkun qed jiġbor informazzjoni u statistika essenzjali dwar il-baħar madwar il-Gżejjer Maltin biex tkun tista' tiġi użata anke minn numru ta' entitajiet u awtoritajiet lokali. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kit Azzoparditanti flimkien mal-Professur Aldo Drago u ċ-Ċentru għall-Istudji Marittimi tal-Imkast waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Villa Bigi. Il-proġett se jkun qed jindirizza aspetti relatati mas-settur tal-baħar kif is-settur marittimu hija dejjem jikber u qed isiru tibdiliet kbar fil-mod kif jitwasslu il-prodotti u s-servizzi. Dan mistenni jindirizza wkoll id-domanda fuq ir-riżorsi tal-baħar li qed tkompli tikber fuq livell dinji, speċjalment fil-Mediterran. Il-Professur Drago spjega li dan il-proġett se jġib flimkien diversi entitajiet Maltin biex jimplementaw sistema nazzjonali waħda ta' ġbir ta' dejta u bekk jiġi salvagwardjat il-baħar ta' madwarna. L-attivitajiet ekonomiċi marbuta mal-baħar mistennija li jiżdiedu anke bid-doppju komparat ma' kemm kienu fil-2010 sal-2030. Dan ifisser li pajjiżna jrid jinvesti biex jipprepara ruħu għal dan il-futur daqshekk viċin. U dan il-proġett huwa ammirat biex ikun ta' katalizzatur. Il-prinċipal u l-kap eżekuttiv tal-Emkast il-Professur Joaquim James Calleja spjega li l-Emkast qed ikompli avvanza fix-xogħol tar-riċerka u l-innovazzjoni u tmexxi l quddiem il-progress f'diversi oqsma, inkluż fl-oqsma tal-baħar u l-ambjent. Id-data li se tinġibet minn dan il-proġett se tissarraf billi nerġgħu nidħlu fil-programmi li għandna u nagħtu bixra aktar reali, aktar rilevanti għal dawk il-problemi illi il-pajjiż jista' jiffaċċja f'diversi oqsma. Minnaħat jew is-Segretarju Parlamentari Azzoparditanti spjega li r-riċerka u l-innovazzjoni huma l-bażi li fuqhom jinbena l-futur tal-ekonomija ta' kull pajjiż.